Pensjonanti tas-servizzi li kellhom il-pensjoni tagħhom iffriżata se jibdew jieħdu bonus addizzjonali għall-għoli tal-ħajja ekwivalenti għal kumpens sħiħ tal-għoli tal-ħajja sakemm mhux jaħduha minn bnadi oħra. Fl-istess waqt il-membri tal-korpi dixxiplinati li jkomplu jaħdmu wara l-25 sena servizz se jkollhom rashom mistrieħa li jiġri x'jiġri wara dan il-perjodu il-pensjoni tagħhom hija garantita. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet fl-istazzjon tal-Protezzjoni Ċivili f'Ħalfar, indirizzata mill-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri u l-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon. Il-bonus se jingħata f'darbtejn f'sena, f'Ġunju u f'Diċembru jibqa' jakkumula kull sena b'kull żieda tal-għoli tal-ħajja mogħtija mill-Gvern. Il-Ministru Falzon qal li mal-500 persuna se jaraw titjib fit-dħul u l-kwalità tal-ħajja permezz ta' din il-miżura li ġiet imwiegħda fil-manifest elettorali u fil-budget għal din is-sena. Żied li din is-sena u stmat li l-investiment fil-membri tal-korpi dixxiplinati se jkun ta' 300,000 euro bl-ewwel bonus se jingħata dan ix-xahar. Miżura oħra li daħlet fis-seħħ b'4 viżi legali għandha lan li tagħti protezzjoni lil pensjoni tas-servizz tal-ħaddiema li jagħmlu 25 sena f'xi korp dixxiplinarju u jażlu li jkomplu jagħtu aktar snin ta' servizz. Il-Ministru Camilleri qal li din il-miżura daħlet fuq talba tal-unions tal-ħaddiema u tibni fuq inċentivi li ddaħlu fl-aħħar xhur biex iħeġġu lil ħaddiema jestendu is-servizz tagħhom. Konna ktibna aħna fis-16 ta' Ġunju tas-sena l-oħra fejn batna preżentajna ittra abbozzata mill-avukat tagħna Dr. Herman Mula fejn tlabna din li l-25 sena hija garantita tiegħek il-pensjoni qed nitkellmu sewwa. Dan li kien qed jiġri illi n-nies li għalqu l-25 sena jekk jinqala xi avveniment illi għassaħ tal-argument x'għad jagħmel allegazzjoni u tispiċċa l-qorti, inti tirriskja li tagħmel titlef il-25 sena kollha illi ħdimt qabel. Allura din miżura tiggarantixxi biex tinċentiva n-nies jibqgħu wara 25 sena sabiex ikomplu jagħtu s-servizz għax moħħhom mistrieħ li għandhom garanzija. Il-Ministru Camilleri spjega li dawn il-miżuri jkomplu jsettqu drittijiet u l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema tal-korpi dixxiplinati li jinkludu lil membri tal-Forzi Armati ta' Malta, tal-Korp tal-Pulizija, tal-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi u tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili.